Numru ta' persuni inkluż ħafna anzjani fl-aħħar sigħat għamlu kuntatt ma' Net News dwar il-fatt li qed jiġu infurmati li fadal aktar żmien biex jasal il-vaċċin tal-influwenza. Din l-informazzjoni jew nuqqas ta' informazzjoni qed tħalli ħafna tħassib fost l-anzjani fejn kienu imwiegħda li dan il-vaċċin se jieħduh mill-ewwel, iżda l-ewwel konsenja li waslet f'Ottubru spiċċat f'temp ta' ftit jiem. Infatti x-xahar li għadda ħafna kienu nġabru quddiem il-bereċ u l-polikliniċi biex jieħdu it-tilqima tal-influwenza iżda qalulhom li l-vaċċin mhux se jingħata minħabba li kien hemm konsenja oħra li għadha trid tasal. Sa issa din iżda għadha ma waslitx, anzi l-anzjani qed jgħidulhom li jridu jistennew ftit ġranet oħra t-tilqima tal-influwenza filwaqt li kien hemm min qalulu li taf tasal f'Diċembru. 4 ġimgħat ilu meta mistoqsi dwar il-vaċċin tal-influwenza li spiċċa, Chris Fern iddeskriva din is-sitwazzjoni bħala waħda ta' suċċess mingħajr ma qal meta ġejja il-konsenja li jmiss. Mela l-vaċċin tal-influwenza dak huwa suċċess, storja ta' suċċess kbir. Il-verità hi li ħafna anzjani ilhom xahar jistennew li jasal il-vaċċin għal kontra l-influwenza.